Lena Malta ħabbret żieda fil-prezzijiet tal-fuel b'effett mit-2 ta' Mejju. Id-diesel se jiżdied b'3 ċenteżmi tal-euro kull litru. Il-petrolju se jiżdied b'4 ċenteżmi, filwaqt li l-gasoil se jiżdied b'2 ċenteżmi tal-euro. Kien biss il-petrol bla ċomp li baqa' l-istess prezz. Lena Malta ħabbret ukoll żied oħra fil-prezz taż-żejt li jintuża l-industrija, żieda li tvarja bejn 23 u 30 euro. Matul din is-sena l-Gvern ħabbar żieda fil-prezzijiet tal-fuel kull xahar. Bl-aħħar waħda tkun fl-ewwel ta' April li għadda. B'dawn iż-żidiet minn Mejju tas-sena li għaddiet, il-prezz tal-petrol bla ċomp żdied b'16 ċenteżmu kull litru. Il-prezzijiet tad-diesel u tal-petrolju żdiedu b'30 ċenteżmu, waqt li l-prezz tal-gasoil żdied b'22 ċenteżmu. Lena Malta qalet li l-prezzijiet jirriflettu l-aħħar konsenji ta' fuel u attribwit iż-żieda l-konflitt tal-Libja, it-tnaqqis fis-saħħa tad-dollaru Amerikan u żieda fid-domanda l-fuel wara r-riċessjoni.